Huwa żmien sabiħ li qegħdin niċċelebraw bħalissa din l-ottava tal-Għid għada fil-festa tal-Ħnina Divina, u aħna rajna kif hekk f'dal-programm bħala fuġa ta' faraġġ naraw kif Alla ifarraġġna permezz tal-ħnina tiegħu kif nimurija b'mod partikolari fis-sagrament tal-qrar. U għażilnek li nirriflettu flimkien il-mod kif il-Mulej farraġna f'dan is-sagrament ta' qrar mhux hekk bla doċċ, imma anke minħabba li s-sagrament ta' qrar ħafna drabi hija xi ħaġa li qed tonqos bil-mod il-mod. Huma inqas l-insara anke nsara Kattoliċi ġifieri li jersqu lejn dan is-sagrament. U tajjeb forsi wieħed hekk jibda billi jirrifletti daqsxejn fuq din is-sitwazzjoni li s-sagrament tal-qrar jinsab fiha. Għaliex jekk inqas nies qegħdin jagħmlu użu minn dan is-sagrament, jiġifieri inqas nies qegħdin jersqu lejn Ġesu biex jagħtihom dan il-faraġġ li huwa żgur irid jagħtihom. Ma jafux minn xi huma qegħdin jiċċaħdu. U waħda mir raġunijiet għalfejn dan jiġri jista' jkun li s-sens ta' dnub bil-mod il-mod fid-dinja li qegħdin ngħixu aħna fiha qiegħed jonqos. F'liema sens? Illi ħafna drabi ċerti affarijiet ngħidu li huma tajbin u ħażina, però mingħajr ebda referenza lejn Alla. Għaliex ħaġa ħażina ssir dnub meta narawha f'relazzjoni ma' Alla. Ġwanni Pawlu t-tieni f'waħda mit-talimiet tiegħu jgħidilna li il-ħażen nistgħu narfuh bħala dnub biss minħabba rivelazzjoni, jiġifieri minħabba li Ġesu jurina l-imħabba kbira li Alla l-Missier għandu lejna, u dnub nirriflettu u naraw li huwa r-rifjut ta' din l-imħabba. Mela aħna maħniex nitkellmu sempliċement minn xi ħaġa kiex ħażina jew kiex xi ħaġa tajba, imma qegħdin naraw mir-relazzjoni tat-tajjeb u l-ħażin li għandu ma' Alla. U jekk aħna nwarbu bil-mod il-mod il-Alla mill-ħajja tagħna, allura ma nibqgħux naraw li xi ħaġa hija dnub. Nistgħu ngħidu dik ma naqbilx magħha, inti għandek l-opinjoni tiegħek u jien għandi tiegħi, u nispiċċaw f'relativiżmu morali. Ġifieri dak li hu tajjeb u ħażin m'għandu l-ebda link diretta mal-Alla, imma kulħadd jiddeċidi huwa lih innifsu. U dawn huma uħud mir-raġunijiet għalfejn is-sagrament ta' qrar ħafna drabi mhumiex jersqu lejh. Raġuni oħra tista' tkun illi ħafna drabi neħdin nitilfu is-sens komunitarju ta' dnub. Id-dnub naraw xi ħaġa privata jiena u Alla, allura xemm għalfejn imur quddiem saċerdot li huwa midneb fl-aħħar mill-aħħar, xemm għalfejn imur jiena stess ngħid dawn in-nuqqasijiet tiegħi. U ninsew li s-saċerdot mhux biss jaħfrilna f'isem Alla fil-qrar, imma s-saċerdot jaħfrilna f'isem il-Knisja, f'isem il-komunità. Għaliex eżisti? Għaliex id-dnub tiegħek u d-dnub tiegħi mhux biss jinfluwenza relazzjoni tiegħi ma' Alla, imma d-dnub tiegħi u d-dnub tiegħek jinfluwenza relazzjoni tagħna anka ma' xulxin, iva anka bħala Knisja. Il-Knisja inqas qaddisa għaliex int hija, għaliex int oħti m'intix qaddis biżżejjed, għaliex jiena ħieden m'iniex qaddis biżżejjed, għax Muna mhix qaddisa biżżejjed. Għaliex aħna l-kol kemm aħna nagħmlu parti minn il-Knisja. Id-dnub ma jinfluwenzax biss relazzjoni tagħna mal-Alla. Id-dnub jinfluwenza relazzjoni tagħna ma' xulxin. U sbuħija din lis-saċerdot mhux biss ifarġek f'isem Alla, imma anke ifarġek f'isem ħutek l-insara li inti anke jekk ma tafx tonqoshom kull darba li inti tonqos. Kemm hija sabiħa allura hekk li s-saċerdot jaqgħadna ma' Alla imma jaqgħadna wkoll mal-komunità nisranija. Kemm għandna bżonn niskopru mill-ġdid lid-dimensjoni komunitarja. U għalhekk li anke wara Konċilju Vatikan it-tieni kif ġraw anke f'diversi parroċċi f'dan l-għid jiena stess kelli l-opportunità li mmexxi laqgħa bħal din, isiru ċelebrazzjonijiet komunitarji tal-qrar, l-att penitenzjarji ta' qrar, għalfejn isir mument fejn intaqgħu l-koll flimkien fil-Knisja wara t-tħabbira tal-kelma mbagħad ikun hemm il-qrara biex nindunaw li dnub jiffettwa il-ħaddieħor, u da xi ħaddieħor mhux Mr. X, da xi ħaddieħor huwa xi ħadd illi jpoġġi ħdejk fil-bank tal-Quddiesa. Allura hija sabiħ meta jkunu daw iċ-ċelebrazzjonijiet tant sbieħ li naraw il-ħnina tal-Alla murija lilna mhux biss lilna, imma jmurija lilna bħala komunità. U din hija ħaġa sabiħa. Is-sagrament tal-qrar il-Mulej jfarraġ lill-Knisja sħiħa, iġġedded il-Knisja kollha kemm hi, mhux biss lilek b'mod individwali. Ovvjament biex dana iseħħ jekk dinha ngħidek b'ħafna mħabba anke lil ħutna saċerdoti. Jekk importanti anke s-saċerdoti jkunu available għas-sagrament tal-qrar. Ma naħsibx li hija ċirkustanza ta' Malta, però hemm ċerti pajjiżi fejn
din l-availability mhux dejjem qiegħda tkun hemmhekk. U allura jistakwet mill-fatturi wkoll għalfejn xi kultant n-nies ma jirsqux lejn dan is-sagrament. Għandna verament għax ningrazzjaw l-Alla l-saċerdoti tagħna f'Malta għadhom tant available lejl u nar nistgħu ngħidu bla ħin ta' xejn b'kull darba nitolbuhom biex iqerru ħafna drabi nsibuhom dejjem lesti għalina. U l-persuna tas-saċerdoti eżistej għandha rwol estremament importanti f'dan is-sagrament, kif rajna anke li Ġesu qal lill-Sister Faustina, għalija s-saċerdot iservi ta' paraventu. U biex nifmu dan id-diskors ta' Kristu l-Faustina, irridu nifmu dak li jiġri fis-saċerdot, f'dak id-diaknu li jkun ikkonsagrat saċerdot nar l-ordinazzjoni presbiterali tiegħu. Kien xi ħaġa li anke personalment inħares liha b'ħafna sbuħija minn hawn ftit xhur oħra kilba min irid. U dak il-mument tal-ordinazzjoni bit-tqejjid tal-idejn minn Monsignor Ċisqof u bit-talba tal-invokazzjoni tal-Ispirtu Santu tassew illi l-persuna tiġi mibdula f'Ġesu li huwa r-raj il-kbir tal-Knisja. Ekku dak is-saċerdot isir tassew Kristu ieħor fuq din l-art, illi jagħti lilu nnifsu kompletament biex Ġesu jibdlu fih, ħalli Ġesu jkompli jgħallem fih, Ġesu jkompli jaħfer fih, Ġesu jkompli jfejjaq fih, Ġesu jkompli jikkonsagra fih. U allura hija ħafna importanti li aħna verament ma nagħtux każ minnu s-saċerdot, imma nemnu fil-qawwa tas-sagrament. Din hija xi ħaġa li San Franġisk tas-Sisi kien jagħmel ħafna enfasi fuqha. Naraw li San Franġisk fi żmienu meta kien hemm saċerdoti li kienu qegħdin jiżbarjaw, San Franġisk kontra l-movimenti eretiċi ta' żmienu ma ħaritx jgħajjar is-saċerdoti, però kien talab saħansitra illi l-patrijiet imorru jqerru mhux għand l-iktar saċerdoti magħrufin għal-Qdusija, imma jmorru jqerru għand dawk is-saċerdoti l-aktar magħrufin għad-dnub tagħhom. Naraw din l-imħabba kbira ta' Franġisku illi jara fil-grazzja tal-Alla taħdem fis-saċerdot. U għandna bżonn inqawwu din il-fidi tagħna fi Kristu li jaħdem fis-saċerdot għax jekk le nitilfu dan il-faraġ li l-mulejri tagħtina fis-sagrament tal-qrar. Eżisti jomna ħafna saċerdoti jekk il-patrun tal-konfessuri huwa Patri Kapuċċin, Padre Leopoldo Mandic, illi kien qatta ħinijiet twal fil-konfessinarju iqara ġewwa Padova. Kien kontemporanju ma' Patri Piju tal-Pjagi li huwa saċerdot ieħor li ta' ħajtu għal sagrament rekonċiljazzjoni. Aw Malta ma noqsux mill-insemmu il-Dun Alfred, il-ħafna minnkom żgur jiftakruh kemm kien qatta ħin qarar anke l-Beatu George Preka. Żgur ma tonqos figura ta' qaddis ieħor San Ġwan Marija Vianney, il-patrun tal-kappillani fil-paroċċi li kien qarar għal sigħat twal. U għalhekk jekk hija sabiħa anke li nipproponu nfakru lis-saċerdoti tagħna f'daw il-modelli qaddisa ħalli huma wkoll ikollhom il-min jimitaw li min ħarsu meta jaqtaw qalbhom, meta jew qarru. Għax il-qrar eżisti fih il-pis tiegħu. Forsi xi kultant aħna l-penitenti naraw in-naħa tagħna, però s-saċerdoti kun qed jara naħa tiegħu wkoll li jkun anke fiżikament ikun għajjin f'post wieħed bil-qiegħda jisma' kontinwament. U l bżonn hekk inħarsu anke lejn il-mudell qaddisa. Apparti mill-qrar rridu, apparti s-saċerdot fis-sagrament ta' qrar biex narfu dil-ħniena kbira tal-Alla, jeħtieġ kif qal Ġesu Santa Faustina umiltà kbira. Umiltà għal xiex li narfu il-miżerja tagħna, li narfu kemm tassew aħna maħna xejn, li narfu li aħna iva nqasna, li aħna dnibna. Jekk ma naslux li narfu din il-verità qatt ma ħansuqu mduru lejn Alla u ngħidulu mulej jaħfirli. Għalhekk nitolbu ħafna anke f'dil-festa tal-Divina l-mulej jagħtina l-umiltà mhux biss li narfu li aħna qasna, ma anke li morru nistqarru illi aħna nqasna. U t-tielet ħaġa li Ġesu anke jurina f'dak kull smajna fis-sagrament ta' qrar Santa Faustina hija l-fiduċja. Ġesu jurija ċara l-Faustina u hija vera illi ma nistgħux nirċievu l-ħniena jekk aħna ma nafdawx f'Ġesu. Għalhekk taħt l-ġbija divina Ġesu talab li dejjem tkun iffirmata Ġesu jiena nafda fik. U pari nixtieq nagħtikom lilkom devoti kollha forsi tal-ħniena divina, jekk għandkom xi stampa tal-ħniena divina, Ġesu jiena nafda fik, ikdbuha intom stess bisimkom, iffirmawha intom, ħalli jkun commitment tagħkom personali, deċiżjoni tiegħek illi meta taraf fl-umiltà kollha kemm għandek bżonn Kristu, kemm għandek bżonn ħniena quddiem il-miżerja tiegħek, inti tiftakar li ġeddet il-proponiment tiegħek li tibqa' tafda dejjem f'Ġesu. Uħuti ħaġa tant sabiħa li anke toħroġ fil-ħajja Santa Faustina li marbuta ħafna mas-sagrament ta' qrar. Hija li meta aħna nirċievu l-ħniena tal-Alla rridu nitalmu kif l-ħniena tal-Alla aħna nkomplu ngħixuha. U allura jekk aħna nesperjenzaw profondament Alla kemm lilna ħafrinna ma nistgħux nonqsu milli nkunu aħna stess li mmorru naħfru
lil ħaddieħor. Jalla din il-festa ħna divina isservina biex nagħmlu esperjenza profonda ta' ħlina tal-għalina biex aħna wkoll inkunu ministri ta' din il-ħnina kull fejn inkunu.